Ir-Riżoluzzjoni dwar is-saltna tad-dritt f'Malta li tressqet fil-Parlament Ewropew ma nkitbitx mill-Grupp tal-Komunisti, iżda mill-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew li tiegħu huwa membru il-Partit Nazzjonalista. Innota dan Cyrus Engerer meta ta' ħarsa lejn id-dettalji tad-dokument li ntuża biex inkitbet din l-istess riżoluzzjoni. Id-dokument oriġinali li tqassam fil-Parlament Ewropew xejn tmur fil-Word document ħalli tara min kitbu l-isem illi hemm tal-persuna li kitbet dan id-dokument huwa Martina Nemkova. Din hija l-assistenta ta' David Casa kif ukoll ta' Roberta Metsola u sħabhom tal-Partit Popolari Ewropew fil-Pana Committee. Dan ifisser li huwa l-Partit Popolari Ewropew illi beda di riżoluzzjoni. Ma nistgħux issa nqarqu bin-nies u ngħidu li din mhux vera nkitbet mill-Partit Popolari Ewropew għaliex dawk huma l-fatti. Engerer inota wkoll numru ta' żbalji illi għandha din ir-riżoluzzjoni li għaliha ivvota l-Partit Nazzjonalista. Fost l-iżbalji hemm dak dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment fejn intqal li l-kumpanija nkarigata minnu f'Malta hija Nexia BT, meta fil-verità hija Henley & Partners. Meta tifli sew din ir-riżoluzzjoni tibda tara żball wara ġifieri min kitibha laqas biss kien informat sew dwar ir-realtà x'inhi on the ground f'Malta.